Pajjiżna għadu qed joffri pagi baxxi meta kkumparat mal-bqija tal-Ewropa. Dan joħroġ ċar minn statistika li ġiet ippreżentata t-tlieta waqt konferenza tal-Anti-Poverty Forum li trattat l-inflazzjoni f'Malta. Is-soċjologu Michael Briguglio semma kif il-medja tal-inflazzjoni f'Malta hija ogħla minn dik taż-żona euro u spjega kif l-inflazzjoni taffettwa nies ta' klassi differenti b'mod differenti. Meta ngħidu l-inflation qed tolqot il kulħadd, vera tolqot il kulħadd, imma bħala soċjologu naħseb inkun ma nkunx qed ngħid f'dinja jekk ma ngħidx li hemm impatti fuq klassijiet soċjali mod differenti. Briguglio għamel referenza għal fatt li l-inflazzjoni li żiet qiegħda taffettwa huma l-prodotti essenzjali u l-proprjetà. Huwa semma kif 20% tal-popolazzjoni mhumiex sidin ta' darhom u li saret iżjed diffiċli jekk mhux impossibbli biex tieħu loan u tħallas lura l-loan. Rigward id-dħul finanzjarju semma kif skont statistika tal-Eurostat Malta esperjenzat l-inqas żieda ta' pagi fl-Ewropa. Dan ikompli jżid il-problema tal-għoli tal-ħajja, e kif l-għoli tal-ħajja saret l-ikbar tħassib fost il-Maltin. b'61% huma li żied imħasba fuq iż-żieda tal-prezzijiet. Tkellem ukoll id-deputat nazzjonalista Ivan Bartolo illi semma kif minkejja l-inflazzjoni ilha problema qatt ma sar xejn dwarha. Inna niddiskutuha u madankollu għaddew ħafna snin u għadna fejn aħna. Ivan Bartolo għamel referenza l-esperjenzi personali meta jmur house visits u verament jara l-problemi finanzjari li n-nies qegħdin jgħaddu minnhom. Semma wkoll kif l-inflazzjoni qiegħda tkompli żżid il-faqar f'pajjiżna. Kriżijiet ekonomiċi, il-konsegwenza fost oħrajn illi jiżdiedu l-inflazzjoni għall rieda illi prattikament qed toħloq iżjed faqar. Iż-żewġ kelliema semmew kif il-problema tal-inflazzjoni qiegħda tolqot lil kulħadd, iżda ċertu persuni fis-soċjetà qegħdin jiġu mċaħda mill-iżjed affarijiet essenzjali.